Edin onek, nibda. Nsallimkom, nistedinkom. Hello, nistedinkom għall-ewwel trasmissjoni. Radio Filtra. Radio Filtra. Deċidejt li nuża di frekwenza minar mandi licenzja minnant l-autorità. Kont applikajt tista' iddejjaq nistenna battut il-lajt l-antenna u semmejta l-libertà. Stazzjon tal-ġenni li xandar b'differenza għax juri trasparenza u maħadmu għat-timbrat. Aħbarijiet għad ma jkunu partiġjani għax aħna mux rufjani u maħna pupi taħat. Divertiment għad ma jintem. Tibżaw xie ċemplu fġieħ kamem. Radio Filtra fuq Rapport temp natulkom dejjem b'nazzi dan biex najdulkom grazzi ta' kemm ittuna poġġ. Ikolna ħin biex namlu kompetizzjoni u jekk tajdu soluzzjoni tistaw tirbu b'appoġġ. Kull-jum praċett tistaw jnizlu fid-djarju fl-imkien najdu rużarju tiskanta x'interess. U tard bil-lejl meta tfal ikunu raqdu suġġetti sħan jinqabdu dwar droga xorbu sess. Divertiment qatt ma jintem. Radio Filtra, Radio Filtra. Tibżaw xi ċemplu fġieħ kamem. Radio Filtra fuq l-FM. Nistidnukom sabiex tamlu interventi, ilmenti u kommenti fuq kwalinkwa suġġett. Ma naċċettawx telefonati banali, sejjes tal-annimali hawnhekk mhuwiex razzett. Hello DJ, għandek kif għandu